Sorsi fil-Partit Nazzjonalista żvelaw ma' One News l-istrateġija tal-kampanja tal-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ġiet fdata fidejn id-Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone u Pier Portelli li huwa responsabbli mill-kontenut li jixxandar fuq The Malta Independent. Fid-dawl tal-attakki bla waqfin lil blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia qed tagħmel fuq Delija, is-sorsi fil-Partit Nazzjonalista żvelaw li l-ġimgħa l-oħra Schiavone mar flaqa li Delija kienet jorganizza f'Ħażabbar u mingħajr il-preżenza tal-kameras kienu li kellem lill-kunsilliera u t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. Fil-messaġġ tiegħu lill-Kunsilliera Nazzjonalisti, Schiavone qalilhom li l-attakki fuq Delija bistennija jkomplu u jintensifikaw sa qabel l-elezzjoni għal ħatra ta' kap ġdid fil-bidu tax-xahar id-dieħel. Fl-aħħar sigħat id-Deputat Nazzjonalista fuq il-5 Distrett Herman Schiavone kien ukoll fil-mira tal-blogger Daphne Caruana Galizia meta din ippubblikat ritratt tiegħu ma' Adrian Delija jieħu kafè mal-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon u l-Avukat Edward Gatt. L-istess sorsi sostnew li f'każ li Delija jirbaħ it-tellieqa għal kap tal-Partit Nazzjonalista, Pier Portelli mistenni jinħatar fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li Schiavone mistenni jkollu rwol ewlieni fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista.